Jiena dak li nixtieq naqsam magħkom, Rebecca u Darren. L-iktar seba' kelmiet importanti. Put all you can into your relationship. Għaliex aħna nagħtu lil xulxin dak li għandna f'qalbna. Jiena Darren, nieħu lilek Rebecca, b'marti u wiegħdek li nżommru ħifidil lejk fir-riżq tajjeb u l-ħażin. Fil-marti u fis-saħħa u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Iwettaq il-mulej, fit-tjubitu, dan il-konsens li għadkom kemm fissirtu quddiem il-Knisja u jimlikom bil-barka tiegħu. Dak li jaqgħod Alla m'għandux jifirdu l-bniedem.